Permezz ta' direttiva ġdida Malta għandha leġiżlazzjoni li tindirizza l-prattiċi kummerċjali inġusti li hemm fil-katina tal-provvista tal-ikel. Dan kien spunt fost diskussjoni twila li saret fl-laqgħa tal-Kunsill tal-Ministri għall-Agrikoltura fi Brussell, bis-sem tal-Ministru għall-Agrikoltura u s-Sajt Anton Refalo. Din il-leġiżlazzjoni se tejjeb il-protezzjoni tal-produtturi żgħar tal-ikel, kif ukoll bejja ta' negozji żgħar. Dawn ivarjaw minn numru ta' prattiċi kummerċjali inġusti li jinkludu l-industriji, in-negozji u x-xerrejja minħabba li huma ferm aktar b'saħħithom finanzjarjament. Waqt l-istess laqgħa ġew diskussi u nnegozjati l-kwoti tas-sajt għas-sena d-dieħla fosthom dawk tat-ton, tal-pixxi spat u tal-gambli. Tul il-laqgħa ġew approvati l-konklużjonijiet tal-Kunsill dwar il-pjan ta' kontinġenza biex ikunu żgurati il-provvista u s-sigurtà tal-ikel fi żminijiet ta' kriżi. Approvajna wkoll pjan ta' kontinġenza għal rigward il-provvista u s-sigurtà tal-ikel f'każ ta' kriżi. Fl-istess ħin aħna urejna wkoll apprezzament li l-Presidenza telli u riet il-vulnerabilità ta' gżejjer żgħar bħal Malta u Għawdex. Dan il-pjan mistenni jinkludi diversi miżuri fosthom kif l-Unjoni Ewropea tista' tejjeb il-komunikazzjoni, il-koordinazzjoni u l-kooperazzjoni bejn l-Istati membri fi żminijiet ta' kriżi. Il-Ministru Refalo esprima tħassib dwar is-sitwazzjoni diffiċli li jinsab fiha s-settur tal-majjal, fejn iddiskuta wkoll iż-żieda kostanti fil-prezz tal-alf li qed tikkawża tħassib kbir fost il-produtturi tal-bejjem. Minħabba f'hekk Malta appellat u enfasizzat mal-Kummissjoni biex tikkunsidra li toffri għajnuna diretta lir-raħħala biex itaffu mill-ispejjeż żejda li qed jaffaċċjaw.